it-tifel ċempel li f'xi tlieta ta' wara l-ofsinar, għalli għadni kemm naqla xeba. Għatlu fuq lajta xeba. Għalli dana mod biex nagħmel toilet. Spjega li ftit li t-tifel tiegħek bħalissa qiegħed il-ħabs u xejn. Bħalissa hija qiegħed is-single room biex nkunu ċari. Ġifri l-inċident ġara l-ħabs. L-inċident ġara l-ħabs. Mill-uffiċjal u 197. Mela, kompli spjega li bil-mod ċempilek it-tifel. Issa wara kif ċempel it-tifel għatlu spjega li għaliex lajt xeba. Għalli għax mort biex nagħmel toilet. U l-uffiċjal ma ridniex nagħmel toilet, ridni nagħmel flat. Għatlu, mela jiena dak tista' tagħmel toilet flat. Għalli għax hawnhekk hawn toqba, għalli li għandna television u laqqas għandna xejn. Għalli dina toqba fejn tagħmel toilet. Għatlu allura mela jekk inti tkun tittużax x'tagħmel. Ngħidu l-uffiċjal biex jiflexxa. Dak kollox. U dina mhux l-ewwel darba. Jiġifieri da sempliċiment mar jagħmel toilet? Sempliċement mar jagħmel toilet, fuq toilet għala xeba da. U kif ħareġ mit-toilet? Kif ħareġ mit-toilet? Kien hemm uffiċjal tal-ħabs u x'ġara? U taħ xeba. Qabdu minnu u beda jtieħ. Li tratti ħadu għomlu, tellaw ħant it-tabib, hemm il-Maġġur Peter Xut li ħaddu li tratti u hemm it-tabib Xut ta' ċertifikat li għamillu. Ġifieri mbagħad u kellu xi ġrieħi fuq u xejn. Iva, għandu ġrieħ, għandu tbenġil u għandu xi grif ġo daru. Hemm li tratti jitkellmu li tratti. U l-każ imbagħad spiċċant il-pulizija. Il-każ spiċċant il-pulizija, dar l-ispettur Spiritjoni Sammejt u niżlet il-Maġistrata Herrera. Li fetħet inkjesta maġisterjali. Fetħet inkjesta maġisterjali. Inti issa ilek ma tiltaqa' mat-tifel? Le, mat-tifel nintaqa' jien darbtej fil-ġimgħa, kull nhar terba' u kull nhar ta' Le ma wara l-inċident Wara l-inċident intqajt miegħu l-erba'. Naturalment għalik dan inkwiet u xejn. Inkwiet ħafna u qed ninkwieta ħafna x'din l-istorja mhux l-ewwel darba li rafaw idejh fuq it-tifel. Da fil-ħabs qed nitkellmu xejn. Il-ħabs qed nitkellmu l-uffiċjal suppost jagħtu eżempju. Jidillina kienet nistenna li jessir ġustizzja dik kollox. Imma anke bħala missier inkwetat ukoll. Bħala missier ninkwieta, infatti laqqas il-qaddallej u ċempilt l-avukati u kollox u infatti l-mqajjem jiena lejsi laqqas il-qatt.